il-Knisja mimlija biex tingħata l-aħħar tislima lil raġel imżewwaq bil-fidi f'ċelebrazzjoni ta' ħajja mimlija fidi. Hekk qal l-Isqof Awżiljarju Monsinjur Joseph Gallia Kurmi waqt qudiesa konċelebrata minnu stess fil-Bażilika iddedikata lil Madonna tal-Karmnu fil-Belt fejn ingħatat l-aħħar tislima lil Prim Imħallef Emeritus Giuseppe Mifsud Bonnici. Monsinjur Gallia Kurmi li jiġi wkoll qarib tal-Prim Imħallef Emeritus qal li kienet dejjem il-fidi li gwidat lil Professur Mifsud Bonnici u huwa għamel dan mingħajr mistħija jew sens ta' inferjorità. Appella lil dawk preżenti biex jitolbu lil mulej ħalli kattar fihom il-fidi bħalma kellu Giuseppe Mifsud Bonnici u kien jaraf li għandu bżonn il-ħnina ta' Alla fil-waqt li b'intelligenza kien kapaċi jħaddem it-talenti li ta' Alla b'servizz għal bniedem u s-soċjetà. Għax dejjem ħadem b'servizz lejn il-bniedem u s-soċjetà f'ħajtu il-Prim Imħallef Emeritus ta' xhieda bil-fidi. L-Isqof Awżiljarju qal li Giuseppe Mifsud Bonnici għex għall-familja b'dawk qrib tiegħu irreċiprokaw bl-imħabba tagħhom. Preżenti għal qudiesa konċelebrata kien hemm ukoll fost l-oħrajn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, il-President ta' Malta, il-Prim Ministru u l-Speaker. Preżenti wkoll il-President Emeritus Ugo Mifsud Bonnici li jiġu Giuseppe, kif ukoll qatt ta' deputati parlamentari, kandidati u esponenti politiċi oħra miż-żewġ naħat tal-Kamra.